Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla missirna laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum is-solenità ta' tluħ tal-Madonna fis-sema ejjew inqegħdu lil ġensna taħt il-ħarsien tagħha Marija Assunta, nqegħdu l-eżiż kollha tagħna, l-familji kollha tagħna, nqegħdu l-morda tagħna daw kollha wkoll qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali. Dan kollu nqegħdu hawnhekk din id-dar għażiża tal-Madonna fejn tant persuni ġu ta' kuljum iferraw għomthom quddiem. U dan kollu nagħmluh b'iktar ħaġa li hija għażiża għall-Madonna, li nkunu madwar bina Ġesu. Għalhekk ejjew issa narfu ħtijietna biex itħejjew tajjeb għal dan misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom kuti li jien għandi b'ħafna bil-ksieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqadsa Marija dejjem Verġni, il-anġi l-qaddisin kollha u lilkom kuti biex itolbu għalija lil-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaghfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja lill-Alla fl-għoli ta' smawiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Nfaħruk, inberkuk, nadurawk, natuġġiet, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf Alla bil-Missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-aktar tagħna. Inti qed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek Lori Ġesu Kristu. Ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Il-Quddisa bl-intenzjoni tal-familji Calvin, Kawki u Sherry. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti dellajt fil-glorja tas-sema bir-ruħ u l-ġisem lill-Verġni bla teba Marija u Ibnek. Għamel li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema biex jistoqilna sem magħha fil-glorja li tajta. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu wala wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. F'dak iż-żmien infetaħ it-tempju tal-Alla li hemm fis-sema u deret l-arka tal-patt tiegħu fit-tempju tiegħu. U der sinjal kbir fis-sema, mara libsa biex ix-xemx bil-qamar taħt riġrejha u b'kuruna ta' 12 kowba fuq rasha. Hija kienet fitqala u bdiet tajjad bl-uġġieħ tal-ħlas u tbati biex teħles. Imbagħad fis-sema der sinjal ieħor, ara dragun kbir mill-lown in-nar, b'7 tirjus u 10 tiqrun, u b'7 dijademi fuq rasu. U b'dembu kienes waħda mit-tlieta tal-kwiekeb tas-sema u għaddabhom lejn l-art. U dragun marqat quddiem il-mara li kienet se tilet biex kif tilet lil-bina jibilgħu. U hi weldet iben, tifel, li kienet irritira l-ġnus b'ċetru tal-ħadid. U bina ġie maħtuf għal quddiem Alla u quddiem it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-sadna ta' Alla tagħna u seta tal-Messija tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lil Alla. Ngħidu flimkien: Flemintek is-Sultana mżejna b'deheb ta' Ofir. Ngħidu flimkien: Flemintek is-Sultana mżejna b'deheb ta' Ofir. Bniet islaten joħorġu jilqawk. Flemintek is-Sultana mżejna b'deheb ta' Ofir. Isma' binti ħares u għati widen.
Insa l-ġensek u l-dar missierek ngħidu flimkien fl-emintek is-sultana mżejna b'deheb ta' Ofir. Jitaxxa is-sultan biġmielek u inta xusidek għatih qima. Ant is-sultan jieħduha biex bejbiet warajha, jittieħdu bajjat ta' ferħ u għena. Jitlu fil-palazz tas-sultan ngħidu flimkien fl-emintek is-sultana mżejna b'deheb ta' Ofir. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostol Korintin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tassew mill-imwiet, l-ewwel fost dawk li raqdu. Għaliex hekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll isseħħ il-qawmien mill-imwiet. Għax bħalma l-bnedmin kollha jmutu f'Adam, hekk ukoll jiksbu il-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu. Jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu f'jum il-miġja tiegħu. Imbagħad it-tmiem meta Kristu jerħi s-saltna fid-dejn Alla l-Missier wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu saltan sa ma jqiegħed l-edewa kollha taħt riġleh. L-aħħar għadu li jinqered tkun il-mewt. Il-kelma tal-mulej. Marija ittellet fis-sema jifirħu l-qtajja tal-anġli. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Sakkarija u selmet lil Elisabetta. Malli Elisabetta semet il-Marija isselmilha, it-tarbija qabset fil-ġuf tagħha u Elisabetta mkliet bl-Ispirtu Santu. Unfexxed fajta kbira u qalet, imbirka int fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan li jom sidi tiġi għandi. Għaxara, ma li smajt f'idnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabset bil-ferħ. Iva, kien dik li jemnet li jseħħ kull ma bat jgħidilha l-mulej. Bat qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għaxu xeħet għajnej fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Iva, minn issa l-qudiem kull nise li sejjaħ li ħinja, għax is-setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar, Qaddis hu ismu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibsaw minnu. U wera l-qawwa ta' drijaw, xerret il-dawk li huma mkabra f'qalbhom, nissa lis-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla iċkejknin. Mela b'kull ġid iminu bil-ġuħ u lon jabatu mill-barra b'xejn. Ħassib Israel għaddej tiegħu għax takar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed il-missirietna bris Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Elisabetta għal 3 xhur u mbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej.
xrara żejra, ġamra. Imma kemm tennina dik ix-xrara dik il-ġamra, meta fiż-żernieq narawha tikser dak id-dlam u fl-aħħar ifetx is-sebħ ta' jum ġdid. Xena nħossu ġewwa fina meta naraw ix-xemx tfetx quddiem għajnejna forsi tila mill-baħar u hekk naraw il-bidu ta' għodwa ġdida. Kunu drajnieh forsi l-lejl, naħsbu li nkunu nistgħu nifilħu għalih. Imma meta naraw ix-xemx titla, nindunaw fil-fond ta' qalbna li għad-dawl maħluqin. Għaliex hemmena illi tinħass fil-qiegħ ta' qalbna illi jekk tgħidilna għad-dawl maħluqin. Dak li nixtiequ, dak li rridu. U l-festa li qegħdin nagħmlu llum ta' Marija mtella fis-sema bir-ruħ u bil-ġisem, xi ftit jew wisq dak li hi. Ġamra, daqsxejn ta' nar, imma li tenni tferraħ u ddawwal kullimkien bid-dija tas-sebħ tagħha. Ix-xemx huwa Ġesu li bħalma smajna fit-tinaqari huwa l-ewwel wieħed li rebaħ fuq il-mewt u jsaltan sa ma jintrebaħ kollox. U l-aħħar għadu li jintrebaħ huwa l-mewt. Imma maquda b'mod intimu miegħu dejjem mixja waraj ħaġa waħda miegħu hija Marija Santissima. Hi wkoll miegħu fih u lejh tenni, iddawwal, issaħħan, tmexxi. Għalhekk Marija li titla fis-sema hija Omm Alla imija wkoll Omm il-Knisja. Għalhekk aħna ninġibdu leha, għalhekk aħna niġu hawnhekk, għalhekk aħna hawnhekk inħossu faraġġ li forsi bnadi oħra ma nħossuhx. Għalhekk aħna niġu hawnhekk b'talba u forsi noħorġu b'oħra, għaliex hi tiġbidna leha. U tiġbidna leha biex tiġbidna lejn minha Ġesu. Ġesu darba qal, tassew ngħidilkom meta jiena nintrefal fuq mill-art niġbed lill-bnedmin kollha lejja. Għal Ġesu jgħod l-ewwel qabel xejn dan il-kliem. Imma llum fih miegħu għalih jgħod għalija wkoll. Għaliex hi tgħid iva minn issa l-quddiem kull nisel isejjaħli Ħinja. U għalfejn Ħinja? Ngħidula ma' Elisabetta hawnhekk qegħdin fil-qrib, qrib tal-Arb, propju dedikazzjoni l-viżitazzjoni, ngħidula magħha Ħinja int li emmint. Ħinja int li emmint. Dak l-għena tal-qalb li għandek mhuwiex opra tiegħek biss, imma huwa opra ta' Alla li ħadem fik, li ħadem miegħek u inti dejjem hekk lu iva. Dak l-għena li inti għandek allura ħireġ minn dik qalbek li jemnet, mill-fidi tiegħek. U x'inhi l-fidi? Li inti dejjem u f'kollox irħejt ruħek f'idejn Alla. Huwa għamlek sa mill-ewwel mument bħal fuħħari mat-tafal u inti ħallejtu jaħdem. Ġamra nar, żejra, imma li mbagħad issir ballun nar illi jimla kull maw. Diki Marija, żejra, ċkejkna, tafal, art,
bħali u bħalek. Ma Marija kellha grazzja singolari li dejjem kienet imħarsa minn kull dnub, imħarsa bid-dnub tan-nisel, imħarsa minn kull dnub ieħor. U għalija għalhekk Marija ssib fiha nnifisha din il-ġamra. Mhux bħala xi ħaġa li tagħmel fiha nnifisha l-ewwel qabel xejn, imma bħala għotja mogħtija minn Alla. Ejjew illum f'dan il-jum daqshekk għażiż għalina nitolbuh din il-ġamra nar lil Alla l-imbierek illi żera fina fil-jum tal-Magħmudija. Ejjew nitolbuh biex hekk hemm xi trab fuqha li ntefa' ma' żmien ineħħih. Għaliex ngħiduha kif inhi. Aħna nafu il-kol kemm aħna illi jekk ma jkunx hemm dik il-ġamra nar fil-fond ta' qalbna, jekk m'hemmx dik ma jkunx hemm dik ix-xrara f'ruħna, kollox jintilef, kollox għal xejn. Jum isir bħal ieħor, ninqabdu f'rutina li dejjem l-istess u ngħidu għalfejn dan kollu. Rusaj Briffa propju din l-art hekk kien jgħid dal-ħalja bnedmin minn nieqas għall-qabar. Minn nieqas għall-qabar. Mal-festa tal-lum dak li turina hu illi l-qabar mhuwiex it-tmiem tal-ġirja tagħna minn nieqa mill-ġu fomna, hemm iktar il fuq, hemm lil hemm. Dak il-kwadru li hemm hemmhekk dak li jkellimna. Li dik ix-xrara li Alla żera ġewwa fik u ġewwa fija fil-jum tal-Magħmudija tagħna, jekk aħna nikkoperaw magħha fil-fidi, twassalna għal milja tal-imħabba. Mela nħalluha llum tiġbidna lejha, inħalluha tagħmel tkun omna llum u nitolbuha l-grazzja li terġa' tqanqal fina dik ix-xrara sabiex id-dinja temmen illi Alla huwa wieħed, li Alla huwa mħabba, li huwa rebaħ kull mewt u jagħti l-ħajja. Ħajja li tispiċċa li ma tispiċċa qatt. Ikun infaħħar Ġesu Kristu din. Jiena nemmen bħala wieħed missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla, imnissem minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bik sar kollox. Nisel mis-smawiet li jidna l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina baħtat Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam bejn u wied skont il-kobba mqazza. Tela s-sema jgħid fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u sart nagħtu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u weġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqarmu mundija waħda l-mafta d-dumiet, nistgħu nqawmu mill-lewbiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Induru issa lejna l-imbierek nippreżentawlu t-talbiet kollha tagħna. F'dan il-jum għażiż tal-patruna tal-Gżejjer tagħna inqedu quddiem Alla l-imbierek lill-Knisja f'Malta, lil dawk li jmexxuha, lill-isqifijiet tagħna, inqedu wkoll is-saċerdoti tagħna, reliġjużi kollha, il-lajċi kollha, il-missjonarji tagħna. Inqedu wkoll dawk kollha li huma magħmda fi Kristu, sabiex verament fi Kristu jaslu jkunu dixxipli ħajjin u missjonarji tal-bxara tajba nitolbu ismana.
Nitolbu wkoll għal Malta tagħna, għal dawk kollha li b'xi mod jew ieħor involuti fit-tmexxija tagħha, għal dawk kollha li wkoll jaraw ix-xogħol, il-kultura, is-soċjetà, għal dawk kollha li jieħdu ħsieb il-morda tagħna, għal dawk kollha b'xi mod jew ieħor jaħsbu għaliha u għalina l-koll sabiex dejjem ikun hawn laqda fostna u sliem. Nitolbu ismu. Il-ġurnata tal-lum tfakkarna wkoll meta Marija Santisma għalatilna l-grazzja li jkun hawn il-ġid fi żmien ta' gwerra u għalhekk ikun hawn l-għajxien. Inkomplu nitolbu mod speċjali llum għad-don tal-paċi fid-dinja li naqdu mal-Papa l-jum din it-talba mimlija ħrara qaddisa. Nitolbu isma. Nitolbu wkoll għalina l-koll sabiex ma tintefaqat dik ix-xrara ta' fidi, ta' ħeġġa smewwija u ta' tama l-mulejja tina fil-mamudija tagħna sabiex fil-ġirja tal-fidi naslu għal-mirja tal-imħabba akkumpanjati mill-Madonna. Nitolbu ismana. Għal daw kollha li xi raġuni jew oħra tilfu jew ma jħossux din ix-xrara ġewwa fihom. Dawk li għaddejjin minn mumenti biss fil-ħajja. Nitolbu ismana. Għal daw kollha li jżuru dan is-santwarju li naqdu magħhom fit-talb tagħhom. Nitolbu ismana. Komplu nitolbu fis-skiet ta' qalbi. Ħares nitolbuk mulej il-poplu tiegħek miġbur madwar artalek il-festa ta' Marija Santissima u għatih dejjem dak lena u l-ħeġġa li tiġi minnu li tgħixu s-sartna l-dejjem ta' dejjem. Birek int mulej għalla tal-ħolqien kollu għax-xitju bida dan il-ħobs li nofrulek, frott tal-arti xogħol l-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja, imbirek għalla dejjem. Birek int mulej għalla tal-ħolqien kollu għax-xitju bidek dan il-imbiħ jedin nofrulek, frott tal-dirja u xogħol l-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tal-ruħ, imbirek għalla dejjem. Il-qana mulej għala tagħna u nidmu qudiemek u għam jkun ġodda il-sagrifiċċju li aħna sejrin. Itolbu ħuti biex din is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Tikla quddiemek mulej l-offerta tagħna għaddejja fidili tiegħek. Għamel il-Verġnu Mqadsa Marija mtella fis-sema tidħol għalina quddiemek bit-talb tagħha biex qlubna jitkebsu bin-nar ta' mħabbtek u dejjem jixtiequk. Bi Kristus Sidna, il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissuħħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħaj bi Kristus Sidna. Għax illum il-Verġni Alla ġdimtella fis-sema bħala bidu u ġbija tal-Knisja tiegħek fil-mirja kollha li qed tidher fiha u b'hekk saret ġbija ta' tamassħiħa u ta' faraġġ għall poplu kollu tiegħek fil-mixja tiegħu fuq din l-art. Għax int kif kien xieraq ħlist mit-taħsir tal-qabar lil dik li b'mod tal-għaġeb tat lid-dinja bħala bniedem lill-awtur ta' kull ħajja Ġesu Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu maqtajja tal-anġli u f'fer kbir infaħruk u ngħidulek qaddis.
Qaddis tas-sewint mulej u jistolok it-tifkir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu int tat il-ħajja, kollox tqaddes u dejjem tibqa' tiġbor għalik poplu biex minkluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Biċċa kontana nitolbuk għaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal-ħobs, radlek il-ħajja, birkek, qasmu, taq li d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara dik l-aħħar kalċi, radlek il-ħajja, birkek, taq id-disċipli tiegħu qal. Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmien u klu glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares titolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li għas-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel jaħna li ser nissaħħu bil-ġisem u id-dem ta' ibnek, ninklew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk tu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem, ma' żewġa San Ġusep, mal-Apostli u mal-Marti glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitlu dejjem għalina quddiemek. Amen nitolbuk mulej li l-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Ljun, l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet Charles u Joseph, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu illi inti ksib talik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja illi inti ridta tinġabar madwarek. Qader Missier ħanin illi ridek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal-ħutna membri mejtin tal-familji Calvin, Kawki u Xerri, u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn intamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien itgħaxqu għaddejjem bis-seb tiegħek bi Kristu Sidna li bih inti tfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu,
kull ġieħ, kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew issa li tolbu flimkien it-talba li għallibna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlista nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apposti tiegħek inħallilkom mislim, natikom mislim tiegħi. Tħares lejn nubietna, staħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. U għatija slim u laqda li jinti trid fija, tgħixu s-satna dejjem ta' dejjem. Paċ tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf tal-la. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla, unu dak li jnaħħi n-nubiet ta' dinja, nin dawk li ma mistitna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. Tqarbilna mulej bis-sagrament tas-salvazzjoni tagħna, għatina l-għajnuna tat-tar tal-Verġni Mqaddsa Marija mtella fis-sema, ħalli naslu fil-glorja tal-qawmien għall-ħajja bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajjak l-ewwa u tamatana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u ritevu. Lilek itniedu, aħna u nibku nofqu f'dan il-wied tal-mut. Ejja mela, Avukata tagħna, l-ewwelin dawk lejn tiegħek tal-ħnina. Urino, Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Morru għejx fil-paċ ta' Kristu.